Il-kap nazzjonalista Adrian Delija iddikjara bl-iktar mod skiet li ma jaqbilx mad-dikjarazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil li l-kumpanija Igrant hija tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan minkejja li ftit ta' xurilu huwa ġie daru mal-ħajt u mar lura minn kelmtu meta bidel id-deċiżjoni tiegħu dwar is-sospensjoni ta' Busuttil mill-Partit Nazzjonalista. Dan qalu waqt żjara fl-Emkast fejn spikkaw mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar il-kriżi li ħakmet lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista wara li Simon Busuttil u l-fazzjoni tiegħu żvijaw mill-aġenda tal-kap Adrian Delija. I think the question whether I support what he said is a question that has been asked for the past months or so and my position remained unchanged. U għal darba oħra Delija reġa' tenna li ma kienx xi ħaġa ġdida li ma jkollux qbil ma' Simon Busuttil. Kif qed nifhem imma taqbilx mal-pożizzjoni ta' Simon Busuttil li qed jinsisti li grantija ta' Joseph Muscat. Mhux xi ħaġa ġdida. Mistoqsi dwar il-U-turn li jagħmel mid-deċiżjoni tiegħu ftit ta' xurilu, viżibilment imfixkel u blajnuna ta' Clyde Puli, Delija wieġeb li din il-mistoqsija weġibat minn darbiet. Il-ħames darba l-istess tweġi narġa' ngħid. Simon Busuttil qed jgħid li hu jemmen ta' mini Igrant. Jiena diversi Tweġiba tajjelek. 5 darbiet, 6, 8. Ftit tal-ħin wara Delija iddikjara wkoll li hu ma kienx jaf bid-diskorsi li kien se jagħmel Busuttil u meta mistoqsi jekk kienx parti mill-aġenda parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli imbotta il-mikrofonu minit il-ġurnalist sabiex Delija seta' jirtira lejn il-karozza. Dr. Busuttil informaħ il-partit bid-diskorsi tiegħu. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-insistenza ta' Simon Busuttil li Igrant hi tal-Prim Ministru Joseph Muscat hija dikjarazzjoni surreali li tixed disprament politiku u ebda rispett lejn is-saltna ta' dritt. Minkejja li Busuttil qal li kellu s-sosten tal-poplu Malti, Busuttil donnu nesa li ftit aktar minn sena ilu il-partit li kien qed imexxi tilef elezzjoni bl-akbar maġġoranza mill-indipendenza l-hawn. Iżda iktar serju minn hekk huwa il-fatt li qatt il-Parlament Malti ma kellu rappreżentant fi ħdanu li injora daqshekk il-kunċett bażiku ta' rule of law, permettejt l-istqarrija tal-Partit Laburista.